L-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi l-era fl-aħħar sigħat waħlet notifiċi li jordnaw biex ma jkomplix isir ix-xogħol f'wiet irda f'Ħażebuċ. Dan ix-xogħol fost oħrajn ifisser l-asfaltar ta' triq li saħansitra titwessa aktar minn kif kienet oriġinarjament. Madankollu sibt filgħodu il-ħaddiema injoraw din l-ordni u saħansitra nqalgħu uħud minn notifiċi ta' waqfien u konformità li kienu twaħlu. Kru ta' Net News li mar fil-post sab uħud minn dawn in-notifiċi mqatta u oħrajn mafġaw mormija. Dan wassal biex sar rapport lill-era li batet uffiċjali tagħha fil-post akkumpanjati mill-pulizija biex jaraw li l-ordnijiet ikunu segwiti. Minkejja dan ix-xogħol approvat minn Infrastructure Malta li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Ian Borch komplew ftit tal-ħin wara. Fil-fatt Net News irċieva rapporti li jikxfu kif l-inġenji kbar, inkluż gafef u trakkijiet, kienu għadhom qed joperaw sa wara 11 ta' filgħodu, aktar minn sija wara l-wasla tal-pulizija fil-post. Skont il-Moviment Graffiti, il-ħaddiema ftaħru li kienet Infrastructure Malta stess laqaltilhom biex jinjoraw in-notifiċi u jibqgħu għaddejjin bix-xogħol. L-iżviluppi seħħin biss wara li l-Ministru Ian Borch ipprova jirredikola lil min kien qed jilmenta dwar dan ix-xogħol illegali. Issa bil-Pulizija u l-uffiċjali tal-era fil-post u uffiċjali li l-Ministeru kien qed japprova x-xogħol illegali f'sit li hu protett bħala żona ta' konservazzjoni speċjali. Fl-istess sit, fl-aħħar jiem sfortunatament seħħ ukoll inċident meta trakk mobi bit-tarmak waqa' l-wiet biex xofir fortunatament jaħli sa ħafif. Dan waqt li trakk kien qed jinstaq fil-wiet fid-direzzjoni ta' fejn kellu jitfa' tarmak biex tiġi asfaltata triq qalb il-wiet. Fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikkundanna lil dawk li fi kliemu ħalfu li jaqirdu wiet irda wkoll u issa li uliedna sfortunatament dal-waqt jaraw is-siġar fuq l-istampi biss. Dan apparti kundanni minn qdiet ambjentali u saħansitra anke l-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista.